Bi preparazzjoni għal kampjonat Ewropew tal-Water Polo għas-sena 2024 f'pajjiżna qed titella l-ewwel edizzjoni ta' Sport Malta Christmas International Water Polo Tournament bil-parteċipazzjoni ta' 4 timijiet inkluż Malta li kwalifikaw għal dan il-kampjonat. Fil-fatt din hija l-ewwel darba li pajjiżna ospita timijiet internazzjonali oħra tal-Water Polo biex jieħdu sehem f'turnew bitħejja għal kampjonat Ewropew. Dan it-turnew qed jittella fil-pixxina ta' daqs Olimpiku ġewwa l-kumpless sportiv tal-Kottonera b'investiment ta' 14 miljun euro. Għaldaqstant ftit sigħat qabel bdiet l-ewwel logħba ta' dan it-turnew fejn it-tim nazzjonali Malti tal-irġiel iffaċċja lill kontroparti tiegħu Taljan dan l-istazzjon żar parti mitħejjiet għal dan it-turnew fosthom it-taħriġ finali li tim Malti kien għaddej bih. Tul it-turnew pajjiżna se jilgħab ukoll kontra t-timijiet ta' Franza u dak Olandiż. Hemmhekk tkellimna mal-coach tat-tim Malti Milan Ċirovic li nnota kif dan it-turnew se jservi bħala l-aħħar ċans biex jintażlu l-15 l-atleta li se jkunu qed jirrappreżentaw lil pajjiżna fil-Kampjonat Ewropew li se jibda fl-4 ta' Jannar li ġej. I expect really here to show to everyone some new face of Malta water polo, especially because we are playing at home in our new indoor pool. I hope that a lot of people will come to support us these 3 days. We are playing really good games against very good and quality teams in Europe, Italy, France and Holland. They are really good and serious team. They invest a lot of money in water polo. U tenna wkoll kif it-turnew se jservi bħala l-aqwa mod li bih jista' jipprepara t-tim Malti li fil-Kampjonat Ewropew se jkun qed jiffaċċja timijiet kbar oħra bħal Ġermanja, l-Iżrael u r-rebbieħa Olimpiċi s-Serbja li l-kol jinsabu fi grupp C ma' pajjiżna. Fil-kumpless sportiv tkellimna wkoll mal-kap eżekuttiv ta' Sport Malta Marku Tajjar li nnota l-importanza tal-investiment f'pixxina tal-ogħla livell kif iddiskrivija bħala neċessarja l-isport akwatiku ġenerali b'mod partikolari biex pajjiżna jkollu l-opportunità li jospita timijiet kbar fosthom l-Italja u Franza li s-sena d-dieħla se jospitaw l-Olimpjadi. Tajjar elenka wkoll il-fatt li dan it-turnew huwa frott ta' kollaborazzjoni bejn Sport Malta u Visit Malta biex it-tim Malti għall-ewwel darba se jilgħab f'pajjiżu ma' dawn it-timijiet. Nistgħu ngħidu li r-request huma kbar biex tiġi usata dil-pixxina. Diġà kellna wkoll artistic swimmers mill-Gran Brittanja li ġew jieħdu sem. Ovvjament hawnhekk hawn livell għoli, l-ertaw livell għoli tal-organizzazzjoni. Nirringrazzja lill-ħaddiema kollha ta' Sport Malta li kuljum jieħdu tax-xogħol b'tant dedikazzjoni. U hawn livell għoli wkoll tekniku biex flimkien inkomplu nkabru l-isport Malti u nkomplu nġibu iktar turiżmu sportiv. Fil-fatt din il-pixxina rat kompetizzjonijiet tal-għam artistiku fost l-oħrajn u s-sena dieħla mistennija li tospita wkoll il-Kampjonat Mondjali ta' taħt is-16 sena tal-Water Polo.